Matul ir-reba' kwart tal-2024 l-istok tal-vetturi bil-liċenzja żdied b'2518 fuq 3 xhur ta' qabel. Fl-istess perjodu l-vetturi bil-liċenzja żdiedu b'medja ta' 27 vettura kuljum. Dan ħareġ minn ċifri li ġew pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fejn ingħati li l-biċċa kbira tal-vetturi b'liċenzja ġdida 63.4% mit-total kienu karozzi tal-passiġġieri. Warahom kien hemm il-muturi jew roti elettriċi li ammontaw għal 19.2%. Sa tmiem Diċembru l-istok totali tal-vetturi liċenzjati laħħaq l-445,711. Minn dan it-total 74.1% kienu karozzi tal-passiġġieri u 14.3% kienu vetturi kummerċjali jew agrikoli. Ix-xarabanks u l-minibuses ammontaw għal anqas minn 1%. L-NSO ikkonferma li bejn Ottubru u Diċembru l-istok tal-vetturi liċenzjati żdied brata medja netta ta' 27 vettura kuljum fit-toroq tagħna, realtà li tkompli tindika kemm qed tigrava l-isfida tat-traffiku.